Sħarriġ tal-opinjoni pubblika mill-gazzetti Malta Today u it-Torċa ippubblikati fil-jum tal-Ħadd juru kif il-Partit Laburista jinsab quddiem mill-Partit Nazzjonalista. Għalkemm iż-żewġ partiti jżidu l-voti mill-aħħar stħarriġ dak ippubblikat fil-Malta Today il-Ħadd wara li filwaqt li l-Partit Laburista għandu l-fiduċja ta' 44% ta' dawk li wieġbu li se jivvotaw fl-elezzjoni li ġejja, il-Partit Nazzjonalista għandu l-fiduċja ta' 29% tal-poplu. Il-Gazzetta Torċa qalet li l-Partit Laburista għandu l-fiduċja ta' 55% tal-poplu, filwaqt il-Partit Nazzjonalista jgawdi l-fiduċja ta' 39% tal-poplu. Filwaqt li l-Malta Today qalet li bejn il-partiti hemm qabża ta' 15%, il-Gazzetta Torċa saħqet li tliġġimat il-bot mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali, id-differenza hi ta' 16%. It-Torċa qalet li d-distak bejn il-partiti żdied b'5% mill-aħħar elezzjoni. L-istħarriġ tal-Malta Today juri li l-Partit Laburista jgawdi l-fiduċja fil-maġġoranza tar-reġjuni u l-etajiet kollha. L-ikbar fiduċja għall-Partit Laburista tinsab fl-etajiet bejn il-51 u 65 sena. Id-differenza bejn Joseph Muscat u Adrian Delija baqgħet evidenti, hekk kif il-Prim Ministru kiseb appoġġ ikbar minn Delija fl-etajiet kollha u fir-reġjuni kollha. Skont il-Malta Today, il-Prim Ministru għandu l-fiduċja ta' kważi 52% filwaqt li Delija għandu l-appoġġ ta' ftit aktar minn 21%. Dan filwaqt li mill-istħarriġ ta' Vincent Marmara fil-Gazzetta Torċa joħroġ li l-Prim Ministru għandu l-fiduċja ta' kważi 60% u l-kap tal-Oppożizzjoni għandu l-fiduċja ta' 37%. Il-Malta Today innotat li f'ċertu ċirkustanzi il-Partit Nazzjonalista huwa iżjed popolari minn Delija, ħaġa li tispjega għalfejn il-Partit Nazzjonalista qed jiffoka aktar fuq il-kandidati milli fuq Adrian Delija. Il-Malta Today qalet ukoll il-Prim Ministru baqa' jżomm l-appoġġ ta' 93% ta' dawk li vvutaw lill-Partit Laburista fl-2017, filwaqt li Delija żamm biss 52% ta' dawk li vvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Min-naħa tagħha, it-Torċa sostniet li l-Prim Ministru qed iżomm l-appoġġ ta' 95% ta' dawk li vvutaw lill-Partit Laburista fl-2017, mentri l-kap tal-Oppożizzjoni għandu l-appoġġ ta' 78% ta' dawk li vvutaw lill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.